L-esperjenza ta' Anthony Burgess f'Malta, l-awtur ta' A Clockwork Orange, kienet waħda qarsa. Dan għaliex meta daħal pajjiżna lejn l-aħħar ta' snin 60 kienu żammewlu bosta pubblikazzjonijiet milli jidħlu miegħu. U lecture dwar il-pornografija li taf fl-1970 f'pajjiżna quddiem udjenza mimlija assasinu uffiċjali tal-gvern kienet iċċensurata. Issa wara bosta snin din se tkun ippubblikata l-ewwel darba, pass ieħor fil-mixja għat-tneħħija taċ-ċensura. Propju dwar iċ-ċensura u r-realtà li għaddiet minnha Malta f'dak iż-żmien, tkellimna mad-direttur tat-teatru films Mario Filippa Zoppardi li ma' Burgess kien jiltaqa' u jitkellem. Fakkar fir-realtà storika ta' pajjiżna li kien qed ifittex il-valur u s-sinifikat li jkun indipendenti. Dawn l-affarijiet li qegħdin ngħidu dwar pajjiżna, dwar kif konna ngħixu aħna, tara mhux xi ħaġa li hija purament Maltija ta' mhux xi ħaġa li ġrat biss hawnhekk, ġrat mad-dinja kollha. ċensura kienet xi ħaġa li kienet forza internazzjonali. F'ċertu pajjiżi forsi kienu inqas, f'oħrajn iktar. Kien hu stess li ħass id-daqqa taċ-ċensura ftit snin wara, fl-1977. Jiena kont ktibt play li kien jisimha Sulari fuq Sara Stretta li ġiet ibbanjata minn Manuel Theatre. Ġiet ibbanjata, ma stajtx inħossni komdu li ngħix f'sitwazzjoni fejn ma stajtx nikteb dak li rrid u allura kemm jiena u Marti deċidejna nitilqu dak iż-żmien. Spjegalna kif flimkien ma' xi awturi oħra Maltin kien jiltaqa' ma' Burgess għal xi xarba u diskussjoni dwar l-arti u l-libertà ta' espressjoni. Dan fi żmien meta l-awtoritajiet ekklesjastiċi kellhom saħħa politika kbira fejn beżżaw lin-nies fosthom bl-interdett. Libertà tal-espressjoni dak iż-żmien ma kienx hawn minħabba l-fatt li l-Knisja kienet insiet totalment il-messaġġ ta' Kristu u saret forza iktar politika li kienet iktar interessata li żomm l-status quo milli tħalli il-ħaddiem jimxi l-qoddim fil-mixja kbira tiegħu lejn il-ħelsien. Ġrajja li nnota li l-Knisja stess aċċettat u talbet skuża tagħha. Tenna lillum ir-realtà hija differenti ferm, fejn qalilna li l-isbaħ ħaġa hi li kulħadd għandu tastiera, keyboard u jista' jgħid li jrid, li però iqisu wkoll bħala l-ar ħaġa. Fażi fejn qed nifhmu l-libertà diġitali u kif nużawha b'mod responsabbli. Id-differenza hija li llum għandna il-potenzjal li nifhmu kif nistgħu inbidlu l-affarijiet u nistgħu lkoll kemm aħna flimkien nitkellmu. Qabel ma stajtx, ma kellekx din il-libertà. Tenna mill-ġdid kif iċ-ċensura mhijiex fenomenu Malti imma wieħed dinji u nnota kif pajjiżna għamel passi kbar il quddiem f'dan l-aspett, fosthom bil-każ mirbuħ minn Mark Camilleri li ttella l-qorti fuq artiklu ppubblikat. U l-produzzjoni ta' Zoppardi stess, Sulari fuq Strada Stretta, li kienet iċċensurata fis-snin 70, ittellet fit-Teatru Manuel ftit ta' snin ilu u kienet suċċess. Zoppardi tenna li rridu nkomplu nitqabdu kontra l-forzi li jżommuna lura u b'referenza għal pubblikazzjoni tal-lecture ta' Burgess temm b'appell. L-iżball huwa jekk b'xi mod jew ieħor ninsew minn xiex għaddejna u nerġgħu immorru lura għal ħmerijiet u għal azzjonijiet li konna fihom qabel. Importanti li dawn nkunu nafu dwarhom, għalhekk huwa importanti li dan jiġi ppubblikat ħalli l-kol kemm aħna nkunu nafu minn xiex għaddejna.